Qari mill-ktieb tal-erf. Jintlabt u qlajt l-aqal. Sejjaħt u ġi fuq l-ispirtu tal-erf. Dan l-erf istu aqwa minn kull xetru u tron. U ntbaħt li l-għana mhux xejn ħdeħ. Ma xebbaħx miegħu il-ħaġra l-aktar prezzjuża. Għax id-deb kollu ħdeħ mhuwiex ħlief ftit ramel. U l-fidda qudiemu qisha ftit tajn. Aktar mis-saħħa u żbuħija ħabbejtu u għoġobni aktar mid-dawl. Għax id-dija tiegħu ma tejb qatt, ma l-erf ġieni il-ġid kollu u miegħu ġib lijana bla qies. Imliena bit-tjieba tiegħek mulej. Għallimna noddu jiem ħajjitna sabiex aħna nimxu bil-għaqal. Dur lejna mulej, kemm seddum, ħenna l-qaddejja tiegħek. Imliena bit-tjieba tiegħek mulej. Imliena kmieni bit-tjieba tiegħek biex nifirħu u nitennew ħajjitna kollha. Ferraħna daqskemm akkistna għas-snin li fihom rajna l-ħsara. Imliena bit-tjieba tiegħek mulej. Ħajjidher emilek quddiem il-qaddejja tiegħek u l-kobor tiegħek quddiem wliedhom. Ħadd tkun fuqna l-grazzja ta' Alla Siedna. Wettqilna inti x-xogħol ta' jdejna, wetta iva xogħol idejna. Imliena bit-tjieba tiegħek mulej. Qari mill-litra lil-Lut. Uti, il-kelma ta' Alla ħajja u qawwija. Taqta' aktar minn xabla b'żewġ tixfar. Hija tinfed sa tifret minn xulxin ir-ruħ u l-ispirtu u l-ġogi u l-mudullun u tarbel il-ħsibijiet u l-fehmiet tal-qalb. Xemm ma hemm fil-ħolqien li hu moħħbi għalih, imma kollox hu miftuħ għal għajnejn Alla. Li lilu rridu nagħtu kont. Allelujja, allelujja. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu. Għax tagħhom hija s-saltna ta' smewiet. Allelujja, allelujja. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien, Ġesu kien se jaqbad it-triq lejn Ġerusalemm. Meta marfu u wieħed jaġġel, niżel għall-kub teħ qudiemu qallu: Mallem tajjeb, x'għandi nagħmel biex nikseb il-ħajja dejjem? Qallu Ġesu: Għaliex qiegħed issejjaħ li tajjeb? Ħadd mu tajjeb li falla biss? Inti l-kmandamenti tafhom: la toqtolx, la tiżnix, la tisraqx, la tixxitx fil-falz, la teħux bil-qerq dak li hu ta' ħaddieħor, weġġaħ lil missiera kull ommok. U dak wieġbu qallu: Mallem, jiena dan kollu ili nħarsu minn sożiti. Imbagħad Ġesu xeħed fuq ħarsa ta' mħabba u qallu: Ħaġa waħda tonqsok, mur bih li għandek, għatih lil-fqar u jkollok teżor fis-sema. Imbagħad ejja u imxi warajja. Imma l dan il-kliem ir-raġel qarra swiċċu u telaq qalbu sewda għaliex kellu bosta ġid. Ġesu mbagħad ħares ħarsa madwaru u qal lid-dixxipli tiegħu: Kemm jibsa l-onja li jidħlu fis-saltna ta' Alla. Id-dixxipli staġbu għal din il-kelma, imma Ġesu raġa' qalilhom: Kemm jibsa wliedi li wieħed jidħol fis-saltna ta' Alla. Eħfef li ġemel jgħaddi minn għajn tal-abra milli wieħed għani jidħol fis-saltna ta' Alla. Huma staġbu wisq aktar u bdew jgħidu wieħed lill-ieħor: Mela min jista' jsalva? Ġesu ħares lejhom u qalilhom: Għall-bnedmin dan ma jistax ikun, imma l-Alla iva, għax għall-Alla kollox jista' jkun. Qegħdin fit-28 ġimgħa ta' matul is-sena u l-Papa Ġwanni Pawlu II li kien Papa mill-1978 sal-2005 veru kienu ħobbu l-Evanġel ta' dan il-ħadd dwar iż-żagħżugħ qani li mar ikellem lil Ġesu. San Ġwanni Pawlu fih kien jara 3 fażijiet tal-ħajja nisranija. Qabel xejn, kulħadd trid tassew xi ħaġa li tibqa' dejjem, xi ħaġa iżjed milli jista' jkollna f'din id-dinja. Iż-żagħżugħ tal-Vanġelu iħossu dan. Jersaq għand Ġesu jgħidlu: X'għandi nagħmel biex nikseb il-ħajja dejjem?
ġi fittex tweġiba fil-post it-tajjeb. Ġesu li hu Alla u dak li ilu qed ifittex. It-tieni ħaġa hi xejn Ġesu wara dan. Li nobdu l-kmandamenti u importanti biex nersqu aktar lejn Alla. Mhux nagħmlu li joġob lilna, imma nfittxu lil Ġesu u nagħmlu li jgħidilna hu. L-emmejja l-ħżiena ħasser u l-qtil huma kontra l-imħabba u kontra Alla. Irridu nitolbu lil Alla jeħlisna mill-vizzji tagħna li huma kontra l-imħabba. Iż-żagħżugħ lil Ġesu jgħidlu li hu l-kmandamenti josservahom. Ġesu jħares leh b'imħabba u jgħidlu biex imur bih ġidu, jqassam flusu u jimxi warah. Hemm bżonn nimxu wara Ġesu u nkunu bħal Alla. Dan hu t-tielet punt ta' Ġwanni Pawlu. Alla hu mħabba, imħabba tal-ġenn, bla qies, safja. Bħalu rridu nħobbu u mhuwiex faċli. Iż-żagħżugħ għamel dak li hu bażiku, imma Ġesu jaf li jista' jagħmel iżjed minn hekk. Imma l-Vanġelu jgħid li meta dak ir-raġel sema' hekk, talaq qalbu sewda għaliex kellu bosta ġid, kellu ċans jikber spiritwalment, imma waqaf hemm. U għalhekk jeħtieġ nitolbu lil Alla jgħinna nimxu triq jibsa li tqarribna ta' kuljum leħ. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!